Hekk kif is-Sibt filgħodu sar il-funeral ta' Mario Camilleri l-imnieħru u ta' ibnu Mario Jr. fi knisja ta' San Dominku fil-Belt, l-attenzjoni tal-Pulizija issa daret fuq is-sejba tal-pala tas-sieq fl-istess għalqa fil-Qajjenza. Kollox qed jindika li l-fdalijiet huma tal-kadavru ta' Matthew Zahra ta' 27 sena mill-Belt Valletta li jeb fil-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra. Il-fdalijiet ta' Matthew Zahra nstabu ftit il-bogħod minn fejn instabu midfunin Mario Camilleri u ibnu. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija xeħtu għajnejhom fuq il-konessjoni mill-qrib li hemm bejn Jason Gallia ta' 39 sena u Matthew Zahra. Jason Gallia allegatament kien diġà ġie interrogat dwar lejbien ta' Matthew Zahra madwar sena ilu, bil-Pulizija baqgħet iżommu bħala wieħed mill-allegati suspettati dwar lejbien ta' Zahra. F'Jannar ta' 3 snin ilu Gallia kien instab ħati ta' attentat ta' ħodab fuq ħanut tad-deheb fil-Belt Valletta. Intant matul il-ġurnata tal-hadd kompliet it-tfittxija fl-għalqa fil-Qajjenza. Nifhmu li jinstabu aktar għadam li ttieħdu għall-eżamijiet ta' DNA mill-esperti forensiċi. Il-Pulizija waslu għas-sejba tal-kadavri ta' Mario Camilleri u ibnu tard il-ħamis fil-għaxija wara li ġurnata qabel Jason Gallia allegatament għamel kuntatt ma' oħtu li tiġi il-mara ta' Mario Camilleri. Qed ikun allegati li Jason Gallia ta' indikazzjoni dwar x'ġara l-aktar fejn jidħol it-tifel. Kien hawn li Mart l-imnieħru għamlet rapport fl-assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan dwar lejbien ta' żewġa u bina bil-Pulizija tarresta minnu fih lil Gallia. Huwa mifhum li kien l-istess Gallia li l-ħamis għal ħabta ta' 11 ta' bil-lejl indika lil Pulizija fejn kienu Mario u ibnu u allegatament ħadhom huwa stess fl-għalqa fil-Qajjenza. Inqas minn 24 sija wara l-Pulizija resqu b'arrest lil Jason Gallia mixli li wettaq dan il-qtil doppju nhar l-erba' stess fis-sija neqsin kwart ta' wara nofsinhar. Waqt li Mario Camilleri l-imnieħru nqatel btier wieħed f'rasu f'post f'Marsa Xlok, ibnu inqatel b'34 daqqa ta' sikkina u b'żewġ tiri ta' arma tan-nar fl-għalqa fil-Qajjenza. Nifhmu li l-Pulizija tinvestiga wkoll rapporti li għal żmien twil kien hemm disgwit bejn l-imnieħru u Gallia dwar negozju li għandhom bejniethom. Mhux qed ikun esklusi li kollox huwa marbut ma' kumpanija tat-tindif li Gallia u Camilleri għandhom bisħab bejniethom, fosthom kumpanija li kienet ingħatat kuntratt fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2006 għal tindif fil-Qorti, fi żmien illi l-imnieħru kien għadu l-ħabs. Il-Pulizija għadha wkoll qed tistabbilixxi kif il-vettura ta' l-imnieħru spiċċat ħalaxa fejn din instabet mill-Pulizija.